Sistema li titħaddem bl-intelligenza artifiċjali u li qed tkun evalwata bħalissa minn Transport Malta biex tidħol fis-seħħ fl-aħħar ta' din is-sena tista' tipprepara lis-sewwieqa għal sitwazzjonijiet imprevedibbli u tgħinhom jagħmlu bidliet fir-rotta tagħhom dak il-ħin stess. Kelliem għal Transport Malta f'kummenti esklusivi ma' TVM News qal li l-proċess jinsab fi stadju avvanzat. Il-kelliem għall-awtorità qal li din qed tevalwa pjattaforma diġitali li qatt ma tħadmet fil-pajjiż u li jagħmilha possibbli li sewwieq ikun jaf f'ħin reali jekk seħħx inċident jew inkella triq u x'magħluqa biex bekk ikun jista' jippjana l-vjaġġ tiegħu u jevita minn qabel li jgħaddi minn żona li ma tkunx aċċessibbli. Il-pjattaforma se tuża funzjoni ta' simulazzjoni u tbassir biex tkun tista' tevalwa l-impatt ta' dak li qed jiġri fit-toroq jekk hux ħabta, xogħlijiet jew inkella attività li tirrikjedi l-għeluq ta' triq. L-app tkun taħdem f'żewġ xenarji, dawk ippjanati u dawk li mhumiex. Dawk programmati jinkludu xogħlijiet pubbliċi, avvenimenti speċjali u pjanijiet ta' kontingenza. Bl-app li kollu s-sewwieq dan ikun jista' jara informazzjoni f'ħin reali u jkun jista' jara wkoll l-impatti fuq ix-xejriet tat traffiku, il-livelli tal-konġestjoni u l-ħinijiet tal-ivvjaġġar. F'każ fejn ma jkunx hemm sitwazzjoni ppjanata, permezz ta' din l-app wieħed ikun jista' jidentifika f'ħin reali avvenimenti bħal inċidenti. Kelliem ta' Transport Malta qal ma' TVM News il qabel is-sistema tmur ant il-pubbliku mudelli virtwali jirreplikaw xenarji ta' traffiku tad-dinja reali u jagħtu l-aċċess lil dawk li jieħdu d-deċiżjonijiet biex jivvalutaw l-impatti potenzjali ta' xenarji kemm programmati kif ukoll mhux ippjanati. Il-kelliem għal Transport Malta tem jgħid li l-analiżi tad-dejta f'ħin reali tinforma l-iżvilupp tal-politika u t-teħid ta' deċiżjonijiet li tippermetti lill awtoritajiet jimplementaw strateġiji effettivi ta' immaniġjar ta' traffiku, jallokaw ir-riżorsi b'mod effiċjenti u jiżviluppaw pjanijiet ta' kontingenza li jirriflettu l-kundizzjonijiet attwali fit-toroq.